ħdejja u stallina mill-FCM Treble u għedin fejdar Bjorn. Ħanna raw naqra min għandna nominat minn hawnhekk Eżatt. u għandu premju verament sabiħ jistennih. Kif qed taraw għandna l-Bjorn ħdejna u ħajinnomina xi ħadd. Bjorn, ejdinna naqra. Nomajt l-Marija ta' xol kbir li ta' għamalu ħaqqada xej brejk għalix ilna ma nifqu jow nistifru barra mill-pajiz minn. Sħod kun ideja tajba li tiħu da' xej ta' holiday. Grazzi lilek, Bjorn, grazzi ta' kull ma tagħmel għal ħafna u ħafna nies għal ġid kollu li inti qed tagħmel. Inħeġġu anki xejn anki ħafna nies u anki nikkreaw awareness u naqra gratitudni għal kull min jagħmel għal ħafna qatt ma jistenna xi ħaġa in return. Marija! Kif inti? Jiena smajt li inti tistħi ħafna, tajjeb, u fil-fatt kif rajtna minn naqra mill-bot kont titlaq tiġri li lem. Imma naf li qed hawnhekk b'rispett ta' Bjorn. Vera jew le? Jiena se nieħu grupp ta' nies li jagħmlu volontarjat. Ftit ta' ġifieri u se norganizzalhom 4 tiem ġewwa Ċipru. Ħammorru ġewwa 5-star resort, l-Acapulco Resort and Spa ġewwa Ċipru. Hemmhekk huwa post rilassanti ħafna, imma mhux se nħalluk fir-resort biss. U mbagħad se mmorru sa Nikosija li hija l-kapitali, ħammorru nduru Kirenja u insomma naqattaw ftit ħin flimkien. Tiġi magħna. Bjorn, inti tixtieq tibgħata jew le? Anka 40 ġurnata. Naf li jistħoqlok ħafna. Ħasqasik mistoqsija sempliċi ħafna. Kol kellek mur Ċipru, tlaħet tmur bl-ajru jew bil-baħar? Blajru, Mela naħseb. nistiruħek, għana se morru mal-Emirates fil-fatt qegħdin jistennuna u tal-waqt se nkun qegħdin Ċipru, l-importanti li tirrilassa u tinsa naqra il-ġra, l-affarijiet ta' kuljum li dejjem kulħadd konna naddu minnhom u jkollok ċans ukoll inti tgawdi ftit. Grazzi. Tista tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabang biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike.